Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Qegħdin nagħmlu t-tifkira ta' Sant Efrem Diaknu u Duttur tal-Knisja. Nofru din il-quddiesa għal James, Mary u Charmaine Herney. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu l-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, nitolbu. Fit-tjieba tiegħek mulej sawwab fi qlubna l-Ispiritu Santu li nebbaħ li Diaknu Sant Efrem biex jinseċ in-nijiet ta' tifħir fuq il-misteri tiegħek u mimlija b'qawwa biex jaqdi lilek waħdek bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Slaten. F'dak iż-żmien Elija mar jinħeba ħdejn il-wied, imma wara ftit ta' żmien il-wied nixef għax ma kinitx għamlet xita fil-pajjiż. Il-mulej kellem lil Elija u qallu: Qum u mur f'Serafta ta' Sidon u oqgħod hemm. Jien ikkmandajt lil waħda armla minn hemm biex titimek. Qam u reħiela lejn Serafta. Kif wasal ħdejn il-bieb tal-belt, kien hemm waħda armla tiġbor il-ħatab. Elija sejħilha u qalilha: Jekk jogħġbok, ġiebli f'bieqja daqsxejn ilma x'nixrob. Hija u sejra, Elija reġa' sejħilha u qalilha: Ġiebli wkoll jekk jogħġbok kisra ħobż f'idek. Hija weġbitu: Daqskemm hu ħaj il-mulej Alla tiegħek, m'għandi xejn maħbus. Qabda tqiq f'ġarra u ftit żejt fil-kus kull ma tbaqali. Ara qiegħda niġbor biċċtejn ħatab. Issa inħejji xi ħaġa għalija u għall-ibni u imbagħad nikluha u immutu. Elija weġibha: La tibżax, mur u għamel kif qedtli, imma qabel għamel ftira żgħira għalija u ġibieli. Imbagħad għamel għalik u għall-ibnek, għax din hija l-kelma tal-mulej Alla ta' Iżrael. Il-ġarra ta' tqiq ma tintemm qatt u l-kus taż-żejt ma jitbattalx sa dakinhar li l-mulej jibgħat ix-xita fil-pajjiż. U dik marret u għamlet kif qalilha Elija. Damu jieklu għal żmien, hi u dara kollha, u l-ġarra ta' tqiq ma jintemmitx u l-kus taż-żejt ma tbattalx, kif kien qal il-mulej permezz ta' Elija. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lill-Alla. Salm risponsorjali. Ixħed fuqna mulej id-dawl ta' wiċċek. Weġibni meta nsejjaħlek
Alla tal-ġustizzja tiegħi, oħroġni fil-wisa meta nkun imdejjaq, ħenna lija u isma' talbi. Intom bnedmin kemm iżdumu twebsu qalbkom għax tħobbu l-fruwa u tfittxu l-gideb. Ixħed fuqna mulej id-dawl ta' wiċċek. Kunu għafu li l-mulej wera tjieba kbira miegħi, jismani l-mulej meta nsejjaħlu. Tredu bil-biża u la titinbux, aħsbu f'qalbkom bil-lejl u isktu. Ixħed fuqna mulej id-dija ta' wiċċek. Ħafna jgħidu min jurina r-risq. Ixħed fuqna mulej id-dawl ta' wiċċek. Int nissilt ilena f'qalbi aktar mill-kotra tal-qamħ u l-imbit tagħhom. Ixħed fuqna mulej id-dawl ta' wiċċek. Alleluja, alleluja, alleluja. Hekk għandu jiddi id-dawl tagħkom quddiem il-bnedmin biex jaraw l-emejjel tajba tagħkom u jagħtu glorja lil missierkom. Alleluja, alleluja, alleluja. Mulejkum f'qalbi u f'fommi biex nxandar kif jixraq il-kelma tiegħi. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Intom il-melħ tal-art, imma jekk il-melħ jaqta' biex jerġa' jieħu t-toma, ma jibqa' tajjeb għal xejn iżda ħlief biex jintrema barra u jintrifes min-nies. Intom id-dawl tad-dinja, belt li tkun qiegħda fuq muntanja ma tistax tinħeba. Anqas ma jinxelu l-mużbieħ biex iqegħduh taħt is-sieħ, iżda fuq l-imnara, u hekk idawwal lil kull min ikun fid-dar. Hekk għandu jiddi d-dawl tagħkom quddiem il-bnedmin biex min jara l-emejjel tajba tagħkom jagħti glorja lil missierkom li hu fis-smewwiet. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju. Nistgħu ngħidu illi fi żmien ta' Ġesu kif għadu fi żmienna, il-melħ kien ifisser ħafna affarijiet u kellu importanza kbira, tant li kien mezz ta' ħlas. Infatti l-kelma paga bit-Taljan ġejja mill-Latin hija salarju. Sal-ġurnata tal-lum. U Ġesu jgħid ukoll għaliex jgħid li jagħti t-toma l-melħ u għalhekk mal-melħ iqabbel id-dixxipli tiegħu. Iżda l-melħ kien importanti għal ħaġa oħra wkoll. Il-melħ kien jippreserva, kien iżomm tajjeb, kien iżomm fit-tjubija, oġġett li tal-ikel li jiġi immellaħ u mnixxef. Kien jiġi preservat u fir-rebbija meta jsir il-qtil tal-annimali dawn kienu jiġu mmelħa u kienu jinżammu hekk tajbin għall-ikel biex jittieklu fi żmien ix-xitwa. Ix-xitwa huwa dak iż-żmien li l-art mhux hawnhekk il-Mediterran nistgħu ngħidu li l-art tagħti il-frott tagħha matul is-snin matul is-sena kollha. Iżda mhux kullimkien hekk. Ix-xitwa hija dak iż-żmien li ma jagħtix frott. U hekk ukoll id-dixxipli, u hekk ukoll aħna bħala dixxipli ta' Ġesu,
Aħna msejħin biex il-preżenza tagħna tagħti t-toma u l-melħ li jagħmel huwa li jissottolinja t-tomiet u joħroġ it-toma fi sħuħija tagħha ta' dak l-ikel. U hekk ukoll aħna msejħin biex noħorġu t-tajjeb ta' dawk ta' madwarna. Huwa jgħid lid-dixxipli tiegħu wkoll li belt fuq muntanja ma tistax tinħeba. U dan qed jgħidu waqt li qed jgħid intom id-dawl tad-dinja u hekk m'għandkomx tinħbew. U sewwa jgħid għax il-muntanja li aħna mibnijin fuqha f'din Ġerusalemm il-ġdida, din il-belt, il-Knisja imqazza. Il-blata li mibnija fuqha huwa Kristu innifsu u żgur li m'hemm xogħla minnha. U id-dawl li tarmi minnha mhuwiex sempliċement id-dawl tagħha li jidher fl-opri tagħha, imma huwa d-dawl ta' Kristu irxoxt stess. Dan it-tifħir ta' Kristu li jidher fina lil Missier saħansitra anki mhux bil-fom biss imma anki bl-opri tagħna. U għalhekk dan ikun mezz ta' kif jagħtu glorja lil Alla il-ġnus kollha tal-art. Għax fl-emil it-tajjeb ta' dawk li jarfu d-dawl u qegħdin jinbidlu minn ġurnata l-oħra bil-mod bid-difetti kollha tagħhom fid-dawl tiegħu mimlijin dawl ta' Kristu irxoxt jagħtu glorja lil Missier. Ikun infaħħar Ġesu Kristu, għal dejjem ikun infaħħar. Inresqu issa it-talb tagħna permezz ta' Kristu quddiem il-Missier u l-ewwel li nitolbu għall-Knisja biex tkun dejjem id-dawl u dawl li jimla l-qlub tal-bnedmin kollha. Nitolbu, ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina l-koll biex inkunu il-melħ ta' madwarna, tal-kuntest li fih ngħixu. Niftakru li għal dawk ta' madwarna aħna għandna nkunu l-akbar grazzja li jirċivew u ħadd ma jista' jieħu l-post li Alla ħejja biex aħna naqdu lilhom u hu jaqdihom permezz tagħna. Għalhekk nitolbu biex aħna nkunu dan, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Dan nitolbuhulek bi Kristu Sidna. Amen. Is-sakrifiċċju li sejrin nofrulek. Lava me Domine ab iniquitate mea et ab peccatum meum. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ikun jogħġbok o Alla is-sakrifiċċju li aħna minn qalbna nofrulek fit-tifkira ta' San Efrem biex fuq it-twissijiet tiegħu ningħataw għat-tifħir tiegħek u nofrulek lilna nfusna kollna kemm aħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom
u miegħek ukoll. Nerfew qlubna l-fuq, nerfewhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna, hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew, mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Bil-ħajja tal-għaġeb tal-qaddisin tiegħek inti dejjem timla l-Knisja b'qawwa ġdida u tagħti lilna xhieda sħiħa ta' mħabbtek. Int tħeġġiġna bl-eżempji sbieħ tagħhom u tilqa' t-talb li għal dejjem jagħmlulek għalina ħajseħħ għal kollox il-pjan tiegħek tas-salvazzjoni. Għalhekk, mulej, aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tassew int, mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħa il-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħa il-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jgħaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franċisku, mal-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek James, Mary u Charmaine li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtawa għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek.
bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u rridna nagħmlu l-iben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-Apostli tiegħek, inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. La tħarrex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħniena tiegħek tkun għalija ħarsien u fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sakrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġo fija, sakramentalment, nitolbok tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik. Nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Nitolbuk mulej biex kif tmajtna bi Kristu il-ħobs ħajtana, hekk ukoll tallimna bi Kristu li mallem tagħna fit-tifkira ta' Sant Efrem. Nitalmu l-verità tiegħek
u nurruha fl-għemil tagħna bl-imħabba bi Kristu Sidna. Amen. Ngħidu issa tliet Ave Marijiet lil Madonna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' kienu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem bżonn. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu, irroddu ħajr lil Alla. Meta